Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. L-ewwel f'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba, kemm grazzja kbira li dalodu qed ninsabu hawnhekk għal din il-qudiesa biex niltaqgħu ma' Ġesu. Dan Ġesu li qiegħed magħna kif iċċelebrajna fil-Milied. Dan Ġesu li qed preżenti fil-kelma tiegħu, fl-Ewkaristija u qiegħed preżenti f'nofsna. Kemm grazzja kbira li anke dalodu jista' jkollna din il-forza u l-għajnuna ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Ejjew niftħu qalbna għalih, nagħtu bidu billi ngħidu grazzi lil Alla ta' dak kollu li qed jagħmel magħna fil-ħajja tagħna. Nitolbu ħjejna ħalli ngħixu ħajja tajba. U nitolbu jgħadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej għatu widna t-talb umli tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li seħħilna inkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti, il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija. Taqta aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Hija tinfet sa ma tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu u l-ġogi u l-mudullun u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħħbi għalih, imma kollox u miftuħ għal għajnejn Alla li lilu rridu nagħtu kont. Mela meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa il-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex il-qassis il-kbir li ma jistax jgħader id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra d-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-sal minn wiġbu flimkien il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Flimkien il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-praċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox. Flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ħajkunu milquwa quddiemek kliem fommi u ħsieb ta' qalbi. Mulej blata tiegħi u feddej tiegħi. Flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Wassal il-bxara tajba lil-fqajrin u nrott il-ħelsien il-maħqurin.
Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' ħareġ lejn xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u qagħd jallimhom. U għaddej lemaħ lil Levi ta' Alfew bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu ejja warajja. Dak qam u mar warah. U ġara li kif kien fuq il-mejda fid-dar tiegħu, bosta pubblikani u mitimbin għadu madwar il-mejda ta' Ġesu u mad-dixxipli tiegħu. Għax kien hemm ħafna li bdew imorru warah. Il-kittiba tal-Farisej kif raw jiekol mal-mitimbin u mal-pubblikani qalu lid-dixxipli tiegħu dan għaliex jiekol mal-pubblikani u l-mitimbin. Ġesu semagħhom u qalilhom it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-mitimbin. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Kemm hija grazzja għalina li Ġesu ħallina dil-preżenza tiegħu fil-quddiesa u li aħna nipparteċipaw fiha. Hija l-isbaħ grazzja li jista' jkollna kull ġurnata tal-ħajja tagħna li aħna niltaqgħu ma' Ġesu. U dan Ġesu l-ewwel ħaġa qablilna hija li jiftinna qalbna l-Alla permezz tal-kelma tiegħu. Kemm ħaġa sabiħa pereżempju llum li tagħmlilna ħafna l-qalb li nisimgħu saħansitra anki fl-ewwel lezzjoni kif rajna aħna għandna qassies kbir li jara fid-djufija tagħna. Għandna wieħed li kien inġarrab bħalna f'kollox barra bidnu. Kemm ħaġa sabiħa u din hija l-aħbar it-tajba ta' Alla li huwa ħniena, li huwa għani fil-ħniena, li huwa l-qrib tagħna u jifhem id-djufijiet tagħna, jifhem dak li aħna ngħaddu minnu. U għalhekk kien sabiħ li meta San Pietru qallu kemm il-darba rdu naħfru. Qallu taqgħux tagħmel kalkoli, kemm hemm bżonn, 77 darba. U għalhekk sabiħ li jiena quddiem Alla dejjem għandi din il-maħfra tiegħu, din il-ħniena tiegħu, it-tjubija tiegħu. Għax huwa għalhekk ġie fid-dinja biex li jagħtini l-ħajja, għalhekk issalla palija biex jagħtini l-ħajja. Hija din il-grazzja li aħna nsara, li aħna għandna lil Ġesu fil-ħajja tagħna, ila li xfih nista' npoġġi l-fiduċja kollha tiegħi. U din hija l-grazzja li rajna anki fil-Vanġelu llum. Li Ġesu xi ħaġa sabiħa fil-Vanġelu dejjem narawh viċin il-midneb. U meta kkritikaw fuqha bħalma smajna fil-Vanġelu, xar tont qal it-tabib min jeħtieġu. Mhux il-marit minnu b'saħħtu se jfittex it-tabib. U għalhekk hemm grazzja kbira li jiena wkoll irid inkun kapaċi nifhem li jien marit, li jiena midneb, li jiena kapaċi nisbalja. Għax dik hija l-ewwel ħaġa li tista' tapprezza iktar l-imħabba ta' Alla l-missier u l-ħniena tiegħu. Il-ħniena ta' Alla napprezzah dejjem qedem, però napprezzah daqskemm jien naraf li jiena midneb u li kapaċi nisbalja. Però balla nista' nagħmel wiċċi minn quddiem għax naf li se jgħadirni u jilqani. U għalhekk hemm grazzja kbira meta jien fil-ħajja tiegħi kapaċi ngħix tajjeb, però jekk nisbalja ma naqtax qalbi, ma niddisprax, ma nieqafx, imma nerġa' ndur leħu għalhekk hemm grazzja kbira li Ġesu meta ġie fostna tagħna dik il-grazzja tas-sagrament ta' rekonċiljazzjoni fejn kemm il-darba jien nista' ndur leħ biex insib il-maħfra tiegħu u l-ħniena tiegħu. Jiena fl-esperjenza tiegħi ta' saċerdot hekk f'dan il-mument tal-qrar vera rajt xi ħaġa sabiħa li tara l-bniedem jinbidel kif iqer. Kemm il-darba rajt nies hekk li tarhom anki qed jistennew b'wiċċhom imtaqqal anke mill-wiċċ ġifier minn barra. Mbagħad jiġi qer u taraħ wara bit-bissima fuq wiċċu. Taraħ bit-bissima il għaliex neħħa dik l-oqla li kellu li kien qed imtaqqal bid-dnub. U kemm grazzja kbira u dak naraħ bħala miraklu kbir. Kemm sabiħ għalhekk li jiena verament kapaċi nifhimha din l-imħabba t'Alla, din il-ħniena tiegħu, għax l-imħabba s-sabiħ tagħha hi fil-ħniena. Anki jien mbagħad meta niġi biex nittratta mal-oħrajn, dan hu s-sabiħ tiegħi, meta jien kapaċi nħobb daqskemm inħenn għal ħaddieħor, daqskemm kapaċi nader id-difetti ta' ħaddieħor, l-iżbalja ta' ħaddieħor, dak li forsi anki xi kultant iweġġani bih, il għaliex dak hu s-sabiħ tal-imħabba
kif jgħidilna Ġesu x'iswa li tħobb il-min iħobbok, dak anke l-pagani jagħmluh, però aħna s-sabiħ tagħna huwa li Ġesu taqallimna biex jiena l-bniedem ieħor naraħ f'Ġesu u meta naraħ f'Ġesu allura se naraħ blenti li kapaċi nħenna lih, li tin il-forza biex ngħaddu. U din hija l-grazzja li qed joffrilna l-Iskrittura tal-lum il-qari li qrajna l-ewwel qari u l-Vanġelu tal-lum. Ejjew inħarsu leh bħalma ħares Ġesu lejn Levi u mhux tal-li ma xanfrux, mhux tal-li ma qallux inti kemm inti għaddej ħajja ħażina, anzi qallu ejja warajja, anzi daħlu f'intimità miegħu. Hekk qed jagħmel Ġesu miegħi meta kapaċi naraf il-ħniena u l-imħabba tiegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Hekk ninsabu fil-preżenza tal-Alla, dan Alla l-missieri jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew nduru leh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għal paċi fid-dinja. Għad il-grazzja lil mexxija tal-ġnus biex frott ta' rida tajba tagħhom isibu soluzzjonijiet ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa għaddejjin minn moment ta' rbatija, ta' uġieħ, ta' nkwiet fil-ħajja tagħhom biex inti tieqaf magħhom mulej u tkun għalihom ta' faraġġ u ta' kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna. Saħħaħna fil-għożza ta' xulxin u fir-rabta ta' mħabba. Għatina l-grazzja li fid-djarna jkollna frotta din l-imħabba il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull wieħed waħda minna ħalli narfu id-djufijiet tagħna, narfu nduru lejn Alla għax nafu li hu ħanimmana u wkoll narfu nħarsu b'imħabba lejn l-oħrajn fid-djufijiet tagħhom bħalma jagħmel Alla magħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-eżies mejtin tal-familji tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Illum is-sibt huwa dedikat lil Madonna. Ejjew induru liha u nitolbu għatiqaf magħna u tieħu ħsiebna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tagħna. Għamel li biha nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna għal fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuq ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien ngħidulek grazzi permezz ta' ibnek Ġesu. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu
fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej u twajjeb magħna l-koll. Inturi l-ħnina tiegħek magħna l-bledmin. Inroddulek ħajr l-ewwel nett tal-ibnek Ġesu u għoġbu jiġi fid-dinja għaliex il-bledmin kienu tbedu minnek u ma kinux aktar jaqblu bejnietom. U fetħin l-għajnejna u widnejna biex nifmu li aħna l-koll aħwa u inti il-missier ta' kulħadd. U issa Ġesu sejħinna biex ninġabru hawn flimkien għax ridna nagħmlu dak li darba għamelu. Missier maħbub, qaddes dan il-ħobs tal-inbit biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. U fil-lejl qabel ma bat għalina, fl-aħħar ikla ma' dixxipli tiegħu, ħa fidejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, ta' li dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, ta' li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa l-istess Ġesu li bent Alla li ftit ġranet ilu għadna kemm iċċelebrajna it-twelid tiegħu fostna bħala bniedem. Huwa dan l-istess Ġesu bl-istess imħabba li qed joffri lil nnifsu dalgħodu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu Alla li jħobbna, dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk missier qaddis qegħdin quddiemek biex bil-ferħ niftakru f'dak kollu li Ġesu għamel biex isalvana, f'dan is-sagrifiċċju qaddis li hu ħalla lill-Knisja tiegħu biex nagħmlu bit-tifkira tal-mewt u l-qawmien tiegħu. Missier qaddis li inti fis-sema ilqana għandek flimkien ma' ibnek il-għażiż. Hu ħal mewt minn rajħ għalina. Inti qajjimtu mill-mewt għalhekk jixraq li ngħidulek lilek u Alla nfaħru għax inti tajjeb, lilek inroddu ħajr. U Ġesu llum jgħix miegħek fis-sema, iżda qiegħed magħna wkoll. U Ġesu fl-aħħar ta' żmien għandu jiġi fil-glorja u fis-saltna tiegħu ma jkunx hemm aktar min ibati. Missier qaddis, insejjaħtilna biex mimlijin bil-ferħ li jagħti l-Ispiritu Santu minn fuq dan l-artal nitqarbnu bil-ġisem ta' Kristu. Aħmel li bil-qawwa ta' dal-ikel tas-sema noġbuk dejjem aktar minn jum għal ieħor. Ftakar mulej fil-Papa Franġisku, fl-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, fir-reliġjużi, fil-persuni konsagrati u fil-poplu Nisrani kollu tiegħek u f'ħutna ta' reliġjonijiet oħra. Ejn li d-dixxipli tiegħek mulej ħajaħdmu għal paċi u s-slim biex inwasslu lena u l-ferħ fost kulħadd. Lilna wkoll għatina li mal-Verġni mqazza Marija u Alla u mal-qaddisin kollha meta jasal il-waqt inkunu ma' Kristu fis-sema ħanoqogħdu miegħek għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imma ħaġa sabiħa li Ġesu meta kien fostna għenna nifmu xiġifieri ikonna min
nistgħu impoġġu l-fiduċja tagħna fih. U offrina lill-Alla bħala missier li jieħu ħsiebna. U għallimna saħansitra din it-talba sabiħa tal-missiena. Ngħidwa flimkien u bil-qalb. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejdu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la tdaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin u bil-qalb il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażin. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenina aħna li ġejna mistiedna nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċċa kontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li togħġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbierku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-btana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti omna lik isma' tal-btana, Ġesu li twilet għalina irrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Bissierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek imberk indi fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek imberk indi fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek imberk indi fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek imberk indi fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek imberk indi fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek imberk indi fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek imberk indi fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek imberk indi fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek imberk indi fost nisa
mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza milija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti omna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina tkun ibneħtija bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija marret tejn il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawwiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek kull li tritin kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uni li inti omna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina li tkun ibneħtija bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina rtgun ibnek panna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna minna tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Issirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazzja memlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun ibnek panna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna minna tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ,
meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima għalik li ngħidu li xaħna turufnatu li tefa. Dilek nitniedu aħna u nikbu nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwallejna u kalajnitiek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-eżiż l-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu ma' dejjem fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis ta' Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina.
Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba li kollok seta, Itlob għalina. xebba li tisħok kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħok kull foħrija, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mela tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisna mla l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Ħati li inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnek fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna bin kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repitinna l-fidwa tiegħek. Int li ntalla u tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu, sagrament tal-artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbir Alla Marija Santisma, imbierek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbierek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.